L-aġir ta' Jason Azzopardi fil-każ tal-hijack tal-ajruplan tal-Afrikija Airways nissel ukoll diżappunt fost nies mill-professjoni legali li ma stawx jifhmu dak li prova jagħmel ix-Shadow Minister Nazzjonalista li f'dan il-każ kellu konflitt ċar bejn l-irwol politiku u legali. Fil-programm One Weekly xandar nhar ta' ġimgħa fuq One ikkummentat dwar dan l-avukat u l-opinjonista Ramona Frendo. Poġġi li nnifsi f'pożizzjoni ta' politiku illi jiena dejjem nagħmlu mod illi jiena xi waħda minn dawk li fissat illi ngħid illi min imiss annimal għandna npoġġuh ma' ħajtu u nisparawlu li qatt ma ħadd tkun għax jiena liberali u kontra il-pena kapitali. Però jien ngħidu hekk, ma nistax imbagħad xi ħadd maqbud fuq video biċċu hekk iweġġa' annimal u jiena mmur niddefendih u fuq dan huwa t-tip ta' konflitt ta' interess. Fil-bidu tal-ġimgħa Jason Azzopardi għalli kien qed jirrappreżenta ma' avukat tal-għajnuna legali lil wieħed mill-akkużati għalkemm imbagħad prova jagħti l-impressjoni li kien sempliċement qed jassisti lill-avukat għax kien imsiefer u meta kien hemm ismih il-qorti bat avukat mill-uffiċċju tiegħu. Fuq kollox ħafna kkummentaw kif Jason Azzopardi huwa l-istess bniedem li prova jagħti x'jifhem li dan ma kienx hijack xejn. Għandek anka l-ironija illi ngħid li huwa hoax u mbagħad niddefendih, mela qed niddefendi lil xi ħadd illi kien f'konfoffa presumibilment mal-gvern biex jagħmel messa xena illi it's mind-boggling. Hemm ukoll x'jiġifieri ngħid li qed niddefendih meta ma nistax nikkomunika miegħu. Kif nista' niddefendi xi ħadd li mhux jirnexxielni nikkomunika miegħu? Fi kliem l-avukat Frendo f'dak il-każ, Jason Azzopardi kellu jieħu deċiżjoni ċara ħafna. Daqsxejn ta' posturing illi qegħdin nassistu ma mhux nassistu u mbagħad nitfgħu il-klipp fuq il-Facebook ta' xi ħaġa ta' nies qed iċabċbu mbagħad kien mhux vera iddeċiedi x'int, iddeċiedi inti x'politiku jew avukat. Fuq kollox każ bħal dan qatt m'għandu jintuża l-gwadan politiku partiġjan. Nuża il-każ għal kapital politiku ma tinżilix. Speċjalment